Il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Donatella Frendo Di Mek iddikjarat li jeżistu biżżejjed provi biex id-direttur ta' Pilatus Bank li hija mixlija b'ħassil ta' flus titpoġġa taħt qatt ta' akkuża. Nhar l-erba' li għaddew l-avukati ta' Claude Anne Sant-Fournier ikkontestaw il-prima facie fil-konfront tagħha għax qalu li l-prosekuzzjoni ma ġabitx provi suffiċenti kontrija. Fl-aħħar seduta l-investigatur tal-Pulizija Lian Bonello qalet l-qorti li ġabret evidenza kontra d-direttur fil-Bank Pilatus u tenniet li ma kienx hemm transazzjonijiet personali suspettużi li kienu jinvolvuha. Qalet ukoll li waqt l-interrogazzjoni hija ma wieġbet għall-ebda mistoqsija, inizjalment sabiex l-ewwel tara l-evidenza kontrija. Sant-Fournier kienet qalet lill-Pulizija li kienet taf li se tiġi akkużata u li ikollha xi ħaġa xi tgħid kienet tgħidha fil-qorti. L-Ispettur Bonello qalet ukoll li fl-aħħar seduta li kienet ingħatat istruzzjonijiet biex tinvestiga lil Sant-Fournier biex tara jekk kienx irċiviet xi proprjetà jew qassi oħra minn barra il-paga tagħha waqt li kienet taħdem fil-Pilatus u li huwa minnu li ma sabet xejn. Madankollu qalet l-ispettur bħal persuna li kienet impjegata biex tħares mill-ħasil tal-flus hi kellha obbligi ċari. Għal Sant-Fournier qegħdin jidhru l-avukati Stefano Filletti u Kathleen Gallia Crima, Cinzia Azzopardi, Almango u Martez Grek qed jidhru għall-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali, filwaqt l-Ispettur Claire Borg u Pauline Bonello qed imexxu l-prosekuzzjoni.